Uċiex. U nitlab bil-ħaxix fħalqi. Jkun hemm in-nisa fuq. Imma dak fuq il-television ma jiswew xu. Għamlu welu, u għara Rangers kif għamlu welu. Kif intom Islanders? Nilqawkom għal Love Island. Il-programm li fuq stradarja, il-porti li ma fiex politika, dwejja u dak it-tip ta' hekk, kif kif. Informazzjoni u kimiez. U li ġiri ngħidu fuq in-nies. Insomma, jitlu ħatarawx fiha. Li hemm żgur li hemm il-premijiet. U eżempju aħna ġiri tkesfa qasbiet ma nagħtu ta' bħallum eżempju, llum nagħtu tnejn. Tnej, żix premijiet. Grazzi għal jisar jiġu premju wieħed imma. Grazzi għal Silvia Bazan. Mario, grazzi. Żewġ imħadet lill-istess household, l-istess familja. U mbagħad taraw kif fl-aħħar tal-video. U Rakel, Għamlu ġiet ivvutata bħala l-aktar Islander illi jħobbu għal-Maltin. U hemm diskussjoni sħiħa, nissuġġerulkom illi jekk tridu jkollkom ċans. Dal-grupp parax vera. U waraw x'jgħidu fuqha, imma aħna ma nemlux, forsi jien naf, mhux ta' vera daw. Allura noħorġu fit-triq u nitfgħu subajna fuq il-polz tal-poplu. Ħan nistaqsu n-nies jekk jarawx Love Island għax minn hemm tidmien. U jekk toġobhomx Rakel, ħammur, murint. Ejn, u s-suna nawaj. Għanna taraħ Love Island. Le, ma narax. Ma joġbokx. Inta raħ Love Island. Għaxa jisir bi. Għalissa futbol zgur. Futbol biss. Futbol biss. Imma jkun hemm in-nisa fuq. Imma dak fuq il-television ma jiswew xu. Taraħ Love Island. Ija. Taraħ Love Island. Le. Għat minnkom. Le. Għaliex. Għax sinċerament bla sens u għajmin jekk għazaraħ ġez biex titaq daħqa. Jara tagħna fil-każ. Love Island. Eżatt. Tajjeb, thank you, sinjura, thank you. Taraħ int. Le. Laqas. Mil ma narax. Ejlek na, minu l-favorit tiegħek? Il-Enja. U Rakel toġbok? Iva u le, ma tħassara naħa. Imma taf li qed jivvutawla bħala l-favorita? Għalfejn taħseb qed jivvutawla bħala l-favorita? Għaxat jitħassru għannis. Għax jisom qabdu naqa magħha u biex jitallawra l-valur qed jivvotaw l-nies ħalli tkun favorita, forsi jismaw aktar aħjar. Inti xejn qasam tkun hemm l-irġiel ukoll. Xejn. Ma tantx l-irġiel Maltin jiena ma tantx jolqtuni. Inta raħ. La, si wes iżgħir. Ma jħallukx. Le. Mnalla, għax kun hemm Mur għara l-futbol, isma' minni, mu. Mela, jien staqsejt nofs ir-raħal ġdid u qed ngħidlek ħafna nies ma jarawx għax għaddej il-futbol. Tajjeb? Imma l-ftit li jarawh ir-Rakel jaħsbu li għal-favorita għas-sempliċi raġuni illi tant għamlula l-oħrajn illi jitħassruha. Ħalli ġdilkom l-attenzjoni, x'ġara meta inqala mid-dar Sven. X'kien liebes, anzi biex tifhmu ftit. Araw dan ewwel. Għalhekk dorna d-dinja biex insibu l-dan il-bombshell. Dan huwa Anħel, Anġlu mill-Malti, li daħal u seraq lil Rakel li kienet qiegħda kapildab ma' Sven. Issa biex żgur Sven ikun ibbatijaw innifsu, il-flok li kien liebes kien ta' City of Angels. Għamlu welu, u għara Rangers kif għamlu welu. Ciao Sven! U għana għara l-sormu fl-Love Island. U laqet nitkellmu fuq is-sorm. Edward u Kiana marru fil-hideaway. U għara xamlitlu Kiana l-Edward. Calm down. You missed! Ouch. Ġo Edward. Iva, wara l-hideout. Vera maġuħ taf kem tatni fuq sormi dik. U biex taxa, diġa għandi xajra fajnija. Grow. U issa għandi majas, isu italjata, meta konti tipprepara, tibda tibbetja, ekk timossi. Kif mortu fil-hideaway? All right, naħseb we vibed, jienu Kajana, imma Dilli tfulek id-dawl, turn off the lights, it's an issue, bro. Għala. U għaxa fil-li għaddejjien u fil-fdaqqa wahda, I'm feeling her breasts
U f'daqqa waħda isni ħassejthom ġew fidejja, bro. U ġara. Xej, kienu jene bizbal. U għanti jena, Ma kwitajt għax dak il-ħin tindu mbagħad biex ngħidlek oħra xi ġrali. Mela ninżel u ċiex. u nitlab bil-ħafif ħalqi. ħaxax fħalek, ma xħaxix. Għax flok għaj. Stop it, cut! U sinjuri wara is-suċċess li ksibna bħala programm illi ġbarna ġabra għat-tatu ta' Selwyn. Aħna l-istrina fl-istess livell. Issa se nkomplu niġbru. Iwa. Sinjuri, għax jekk musta niġbru aħna daw id-deċidew illi ħallu dik l-ostrina kamera li hemm fuq is-sofa bit. Tajjeb, hekk kif inhi imnelħa. U jiena mhux għax irid nirranġa iktar għax jiena jekk joqgħod Selwyn u hekk ma tixkas immem Rakel. Poru jiena Rakel riqda, ara x'qed ngħid. U minn hawn nixtiequ nkomplu ngħinu l-komunità hemm barra għaliex aħna ħriġna b'xi ħaġa vera sabiħa. Mela taf Selwyn kif qajjem in-nies. Mela, ħanfakrukom araw daqsxejn. Issa aħna li għamilna għandna dal-alarm clock, sinjuri, qed b'xejn intu, b'xejn. Ġifieri jogħġbok? X'jagħmel imma? Dan huwa Selwyn alarm. Issa inti da jaħdem bħala alarm clock normali u l-ħaġa ismaw kif idoq. U propju dik hija il-kompetizzjoni nistgħu nsejħula. Jekk intkom tibatulna il-kelma L-R-M Alarm. Alarm. Insomma, hekk tibatu dik il-kelma, għana nkunu qed nibatulkom lura dan il-ħoss. Selwyn jgħid. Issa, dak hu x-xogħol tagħkom. Ekku, l-kompetizzjoni tal-lum biex tirbħu propju għara kemm huma tema ta' żewġ imħadet li għandna grazzi għal Silvia Bazar. Kull ma tridu tagħmlu huwa li tikkummentaw tajjeb issa jekk tridu toħorġu out of your way kif jgħidu u tpaxxuna u aħna nuruha iffilmjaw lil xi ħadd li qajjimtuh bil-ħoss ta' Selwyn dejjem jekk wiċċkom ma jiddawarulkomx għax kif tqajjimni hekk. Speaker minn daw il-kbar play. Daw il-kbar.